Fi Vienna waqt konferenza bl-isem ta' Europride, il-Ministru għall-Ugwaljanza Helena Dalli saħqet li jeħtieġ nużaw l-enerġija kollha sabiex nassiguraw l-ugwaljanza fost iċ-ċittadini kollha rispettivament mill-ġeneru tagħhom, orjentazzjoni sesswali jew razza. F'indirizz li għamlet spjegat kif l-aħħar snin il-Gvern Malti daħħal qatt ta' riformi li saħħu l-ugwaljanza anki fih dan il-komunità LGBTIQ. Din hija konferenza dwar id-drittijiet tal-bniedem li qed tiġi organizzata għall-Europride. Aħna ġejna mistednin peress li pajjiżna għamel avvanzi f'dan is-settur, però qegħdin nitkellmu wkoll li hemm pajjiżi li mhux biex m'għamlux avvanzi imma qed imorru lura. Il-Ministru Dalli spjegat kif huwa ta' tħassib li ċertu pajjiżi fl-Ewropa qed imorru lura fil-ħarsien u t-tisħiħ ta' drittijiet tal-komunitajiet omosessuali. Hija qalet li Malta tappella l-Kummissjoni Ewropea ġdida biex tibni fuq qafas eżistenti li għandu jeradika kull forma ta' diskriminazzjoni fil-konfront tal-komunità LGBTIQ. Hawnhekk semmit kif f'dan l-appell diġà hemm 18 stat membru ieħor li ngħaqad ma' Malta. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.